L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-aqda fl-Ispiritu Santu kun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar żewġ qaddisin tal-ewwel żminijiet tal-Knisja tat-tielet seklu, San Ċiprianu u San Kornelju, Papa u Wisqof. It-tnejn batew għall-Knisja sofrew il-martirju fil-persekuzzjonijiet ta' Ruma, imma it-tnejn ħadmu wkoll biex dawk li kienu jsejħulhom Novalġiżi, ġifieri dawk li kienu telqu mill-Knisja ma jridu jerġgħu lura fil-Knisja jerġgħu jsibu posthom f'din il-komunità l-Knisja. Nitolbu li aħna narfu kemm sabiħa li nħobbu l-Alla, li ngħixu komunità u li ma neskludu lil ħadd. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla inti għażilt San Kornelju u San Ċiprianu u tajthom lil poplu tiegħek bħala rajja biżla u martri qalbina. Bit-talb tagħhom għatina li nitqawwew fil-fidi u nibqgħu sħaħ sal-aħħar u li naħdmu bla qiegħda għall-għaqda tal-Knisja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, din il-kelma ta' min joqgħod fuqha. Min jixtieq ix-xogħol ta' isqof, jixtieq xogħol sabiħ. Jeħtieġ imma li l-isqof ikun bniedem li ma ssibx xi tgħid fih. Li jkun raġel ta' mara waħda, li jkun meqjus, prudenti, serju, li jilqa' l-barranin, jaf jgħallem, li ma jkunx mogħti għax-xorb, li ma jkunx vjolenti imma ġwejjed,
li ma jkunx ġellied anqas rejb għal flus, li jkun raġel li jaf imexxi tajjeb id-dar tiegħu u li jżomm lil uliedu fl-ubbidjenza bir-rispett kollu. Għax jekk wieħed ma jkunx jaf imexxi daru stess, kif jista' jieħu ħsieb il-Knisja ta' Alla? Ma għandux ikun wieħed li għadu kif tagħmmet li ma jmurx jimtela bih innifsu u hekk jaqa' fil-kundanna tax-xitan. Għandu jkollu wkoll isem tajjeb mal-barranin li ma jaqax flajb u jaqa' fix-xibka tax-xitan. Hekk ukoll id-djakni għandhom ikunu nies serji li ma jilabux bil-kliem, ma jkunux mogħtija żejjed għall-inbit, anqas għall-qlieħ baxx tal-flus. Għandhom iżommu sħiħ il-misteru tal-fidi b'kuxjenza safja. Dawn ukoll għandhom l-ewwel jgħaddu mill-prova, imbagħad jekk wieħed ma jsib xejn xi jgħid fihom, ikunu jistgħu jaqdu bħala djakni. Hekk ukoll in-nisa tagħhom għandhom ikunu serji, ma jqasqsux fuq l-oħrajn, ikunu meqjusa fl-imġiba tagħhom u ta' min jafdhom f'kollox. Id-djakni jkunu irġiel li ma jkunux miżżewġin ma' aktar minn mara waħda u li jkunu jafu jmexxu l-uliedhom u l-djarhom sewwa. Għax dawk li jaqdu dmirhom sewwa bħala djakni jiksbu ġieħoli għalihom infushom u fiduċja kbira fil-fidi li hi fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Sarm risponsorjali, irrid nimxi bħalb safja, flimkien nimxi bħalb safja. Nanni u nxandar it-tieba u l-ġustizzja, lilek mulejn irrid nanni. Irrid nimxi blaqal fit-triq il-perfetta. Meta se tiġi għandi, flimkien irrid nimxi bħalb safja. Inġib ruħi b'qalb safja ġewwa dari, ebda ħaġa ħażina ma nżomm quddiem għajnejja. Nobgħod il-min jagħmel il-ħażen u ma norbotx qalbi miegħu, flimkien irrid nimxi b'qalb safja. Min iqasqas bil-moħħbi fuq ajru lil dan jenna irdu, min għajnejh merfuwa u qalbu mkabbra ma nistax inġerħu, flimkien irrid nimxi b'qalb safja. Inżomm għajnejja fuq it-twajbin tal-art biex dawn joqogħdu miegħi. Min jimxi fit-triq il-perfetta dan u jaqdini. Flimkien irrid nimxi b'qalb safja. Profeta kbir hawn fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar f'belt jisimha Najn u marru miegħu d-dixxipli tiegħu u kottra kbira ta' nies. Kif wasal qrib il-bieb tal-belt, kienu qegħdin iġorru wieħed mejjed li ommu mara armla ma kellix ħliefu. U magħha kien hemm qatt ġmielu ta' nies mill-belt. Kif ra l-mulej tħassara u qalilha tibkix. Resaq u mess it-tabut. Dawk li kienu qegħdin jerfgħuh waqfu. U hu qal: Żagħżugħ, qiegħed ngħidlek qum. U l-mejjed qam bil-qiegħda u beda jitkellem. U Ġesu taħ lill-ommu. In-nies kollha tkexkxu bil-biża' u bdew jagħtu glorja lill-Alla u jgħidu: Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. U dan il-kliem li qalu xteret mal-Ludija u dawk l-inħawi kollha.
Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Naħseb il-koll tiftakru dak il-film sabiħ kolossali ta' Benigni, Roberto Benigni, La vita è bella. Film li għamel verament suċċess, kif missier ipprova inessi u jaljena lill-ibnu mill-krua, mill-mewt tal-gwerra. U jgħidlu l-ħajja sabiħa. Fl-episodju tal-Vanġelu tal-lum m'għandniex il-Roberto Benigni li jgħidilna kemm sabiħa l-ħajja, imma għandna l-Ġesu innifsu li jitħassar il dik il-mara f'dik is-sitwazzjoni u jagħtiha lura lill-bina li kien mejjed u jagħtihula ħaj. Biex jurina kemm sabiħa l-ħajja, kemm għandna napprezzaw il-ħajja, kemm verament għandna naħdmu ħalli l-ħajja tkun verament ħaġa sabiħa għal kulħadd. Ir-rigal tal-ħajja huwa rigal misluf lilna u li aħna rridu nagħmlu l-aħjar użu minnu biex nroddu lura ħajjitna lill-Alla bil-100% jekk jista' jkun. Il-ħajja mhijiex għal dejjem fuq din l-art, imma l-ħajja hija għal dejjem fl-eternità. U aħna rridu naħdmu fuq din l-art li jkollna ħajja sabiħa, ħajja tajba, ħajja li qiegħda timxi fid-dawl tal-istess ħajja, għax hu Ġesu stess qal jiena t-triq, il-verità u l-ħajja. U allura min jimxi fit-triq li jurina Ġesu qed jgħix għal ħajja u għal ħajja ta' dejjem. Dan hu Ġesu li jurina żbuħija tal-ħajja. Imma Ġesu li jridna nipparteċipaw miegħu fil-ħajja. X'qed nagħmlu aħna? Kif qed ngħixu għall-ħajja tagħna? Illum waqt li nfakkru lil San Ċiprianu u San Kornelju, qed ngħidu li dawn iż-żewġ qaddisin, Papa u Wisqof, taw ħajjithom għall-Knisja u sabu xkiel tfixkil minn ġewwa u minn barra. Minn ġol Knisja stess għax kellek min ma rridx jaċċetta lura l dawk li kienu tbedu mill-Knisja. Beżgħu, inħakkmu mill-biża' tal-persekuzzjoni u ċaħdu l-fidi tagħhom. Imma mbagħad raw li huma m'għamlux sew u rridu jikkonvertu jduru lura lejn il-Knisja. Kien hemm min ma rridx jaċċetthom lura fil-Knisja. Imma dawn iż-żewġ qaddisin, Papa u Wisqof, ħadmu bil-kbir biex jerġgħu jaċċettaw lura il-dawn l-aħwa li kienu dbedu għax ċaħdu l-fidi imma ndunaw bl-isbal tagħhom u jridu jerġgħu lura fil-komunità. Dik mhijiex ħajja, dik mhijiex li naħdmu għall-ħajja. Dawn iż-żewġ qaddisin jagħtuna eżempju kif aħna naħdmu għall-ħajja u l-ħajja sħiħa fil-komunità. San Pawlu koll illum fl-ewwel qari li qrajna mill-littra tiegħu lil Timotju kontinwament qiegħed iwissi, iħeġġeġ kif wieħed għandu jġib ruħu biex ikun tassew raj mexxej fil-Knisja li jrid jara li l-merħla tkun ħajja u timxi l-qudiem. Il-qari kollu llum u anke t-tifkira ta' dawn il-qaddisin qed jgħidulna kemm aħna għandna napprezzaw il-ħajja tagħna personali, il-ħajja fil-Knisja, fil-komunità li aħna rridu naħdmu għaliha biex verament tkun komunità ħajja qed tgħix dak li temmen u temmen dak li tgħix. Nitolbu ħalli verament il-mulej Ġesu li hu l-ħajja tagħna ma nwarbuhx
u nemnu li ju qiegħed fenna biex bħalma Roberto Benigni ipprova lill-ibnu jgħinu ħalli jaljena ruħu mill-tifrik u mill-kruwa tal-gwerra, hekk Ġesu jenna mhux jaljenana imma jurina iż-żbuħija tal-ħajja fil-Knisja, fil-komunità u għall-komunità u għall-ġid tagħna stess. Il-ħajja sabiħa. Ejjew issa nofru t-talb u x-xewqa tagħna l-Alla l-imbierek u nitolbu għall-Knisja biex tibqa' tkun l-omm u l-għalliema dawl u ħajja fost il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex jaħdmu favur il-ħajja b'kull mod, mhux bil-qerda kemm tal-abort, kif tal-gwerra, kif tal-ġustizzji oħra. Dawk kollha jaqirdu l-ħajja, imma kull min għandu responsabbiltà b'mod speċjali fit-tmexxija tal-pajjiżi ħajaħdem għal paċi, għal ġustizzja u għal ħajja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min hu marid biex jemmnu, jarfu li f'dan il-mument hemm ukoll ħdejhom Ġesu il-ħajja biex jgħinhom fil-peace tal-mart tagħhom u fid-diffikultajiet l-oħra. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin li nemnu li huma ma spiċċawx imma bil-mewt daħlu fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex napprezzaw ir-rigal tal-ħajja li tajtna u naħdmu għas-sabiħ tal-ħajja fid-dinja madwarna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin noffrulek illum bl-interċessjoni ta' San Ċiprianu u San Kornelju, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmilek bġieħ id-dbatijiet tal-qaddisin martri u kif dawn l-offerti mlew bil-qawwa lil San Kornelju u San Ċiprianu fil-persekuzzjoni li kellhom kontra tagħhom, hekk ukoll għamel li lilna fit-taħbit tagħna iżommuna sħaħ sal-aħħar bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr u nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna, għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Kornelju u San Ċiprianu, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom. Issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim
li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla bħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu wixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ċiprianu, San Kornelju, San Ġorġ Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna Ġesu, kif qalilna li jħobb il-ħajja għax aħna wkoll uliet l-istess missier li hu l-ħajja tagħna lkoll. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw
إلينا والمجيا tas-Salvatur tana Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Nħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bit-qarbina li għamilna mulej ċokontana nitolbuk biex fuq l-eżempju tal-martri tiegħek San Kornelju u San Ċiprianu nitwettqu bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nagħtu xhieda tal-verità tal-Evanġelju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninfurmawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Ċarles Scicluna daqt jinsab għal bejħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib.
Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Araw blima għozza ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leħ. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana eħlesejna u jaqaf mana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu nikkontemplaw fil-misteri tad-dbatija. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ord u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina Ġesu, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erbieħ kollha
u għajn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni jammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja għal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek
مباركة أنت في وسط النساء، مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbarka int fost il-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbarka int fost il-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbarka int fost il-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal nubitna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titin kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teba, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa,
o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu, issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria għal missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itla palina. Imqazza Alla. Itla palina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itla palina. Om ta' Kristu. Itla palina. Om tal-grazzja t'Alla. Itla palina. Om li żjed safja. Itla palina. Om li żjed nadifa. Itla palina. Om muxebba. Itla palina. Om bla teba. Itla palina. Om mittama. Itla palina. Om li tisħoq kull imħabba. Itla palina. Om tal-aġeb. Itla palina. Om tal-parir it-tajjeb. Itla palina. Om ta' min ħalaqna. Itla palina. Om ta' min salvana. Itla palina. Xebba kollok aqal. Itla palina. Xebba li tisħoq kull qima. Itla palina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itla palina. Xebba kollok seta. Itla palina. Xebba kollok ħnina. Itla palina. Xebba dejjem marbuta malla. Itla palina. Mera tal-qdusija. Itla palina. Tron tal-erf. Itla palina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itla palina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itla palina. Amara ta' kull grazzja. Itla palina. Amara ta' kull tieba. Itla palina. Warda mistika. Itla palina. Torri ta' David. Itla palina. Torri ta' Lavorju. Itla palina. Dar ta' Deb. Itla palina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itla palina. Bieb ta' sema. Itla palina. Kewba ta' filodu. Itla palina. Saħħa tal-morda. Itla palina. Ken tal-midinbin. Itla palina. Faraġ tal-migranti. Itla palina. Faraġ tal-imniktin. Itla palina. Għajnuna tal-insara. Itla palina. Sultana tal-anġli. Itla palina. Sultana tal-patriarki. Itla palina. Sultana tal-profeti. Itla palina. Sultana tal-apostli. Itla palina. Sultana tal-martri. Itla palina. Sultana tal-konfessuri. Itla palina. Sultana tal-verġini. Itla palina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itla palina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itla palina. Sultana mtella fis-sema. Itla palina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itla palina. Sultana tal-familja. Itla palina. Sultana tal-paċi. Itla palina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-Sammik l-Arkanġlu, Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Salva l-San Giuseppe, slim għalik, ħarries tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll,
u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Spiteri, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.